Jgħataw f'Postrinoma tal-pastizzi u li ħaniprofa nagħmel noffri alternattiva għal pastizzi għandi ħassa maqtuwa dal-għodu u ħampartata mal-pastizz li kollu dak li jkun. Sorry, sieħ bej. Ma trix nibdlu untik pastizz, t-tini pastizz u untik biċċa ħassa. Le, inti tiqaf tieklu, untik il-ħass minn flok. X'inhu li tjeb? Naħseb il-pastizz tajjeb jien. Għandek dik raġunu. Pastizz dejjem tajjeb. Ħafna wkoll. Tpartat pastizz ma' ħassa. Ejwa ta' Ti preferi l-ħass jew l-pastizz? il-ħass. Għaliex? Għal noqgħod insaffar. Ma bil-ħass issaffar. Mela. U bil-pastizz x'tagħmel? Bil-pastizz mbagħad ngħidlek This is ħassa in Maltese. No, I don't know about it. No, I give you this, you give me that. Take it. Oh, okay. No? No, why? I don't like This is healthy. More healthy. Manġa, kwest manġa. Xej, xala biebu. Għax daktar tajab għas-saxħa minn past. Belate, x'għandha bżonn, sieħbi. Mal-belateti, hu ħass flok pastit? Mal-inkanal, jew. Le, pastis. Intu ħattu xi pastit? Le, Le, xħat. croissant. U tlestat partat croissant ma ħassa? Nifhem iktar healthy. Allora, Iltu. Il-croissant. għax għandek kun taf, di su rossi, taf minni? Ija? Tiħu l-ħass flok il-pastizzi. U flok l-affarijiet ħaxnu. Jirnexxielek kieku. Le. Tara. Tien, wahda u bħala dil-mara. Kif inidi jizom, femmi? Kif saffar, tibda tanni, jiġi l-pastit. Jekk is-saffar jiġi l-pastizz. Ġifieri inti jirnexxielek taqqat il-ħassa mal-pastizz. Jirnexxilek. All right. Isma, dil-ħassa isni ħadd ma jrid ipartata mal-pastizz. Li forsi s-sejt, sorry, ma tagħmilix pjaċiru. Di forsi tqattaħħilhom mal-ħobs. U li u dan nittina ġiex pastizzi għax aħna iktar tal-pastizzi wkoll. Thank you. Inġova, tiżelli, tlaqna ħaneħdiltuhom.